Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi għaddej b'xogħol ta' tisbieħ u manutenzjoni fiż-żona u l-bajja popolari ta' Lapsi. F'kummenti lil Net News, is-Sindku spjegat kif l-immedjat se jibda xogħol li se jiswa lill-Kunsill Lokali investiment importanti. Mod immedjat il-Kunsill Lokali se jkun qed jagħmel investiment ta' madwar 25,000 euro fejn se jinbidlu railings tal-platform li propju din hawnhekk fuqha se jinbidlu t-tabelli u se ssir ukoll manutenzjoni ġenerali tal-bajja speċjalment b'mod partikolari ġifieri fejn hemm perikli. Din hija biss l-ewwel fażi minn proġett ħolistiku li għandu jagħti dehra aħjar imma fuq kollox joffri iktar sigurtà liż-żona. Il-Kunsill Lokali applika mal-awtorità tal-ippjanar biex iwaqqgħu jibni latrina ġdida illi minħabba dik illi mhijiex fi stat tajjeb u hemm ukoll il-bidu ta' proċess għall-applikazzjoni biex anka l-erja tal-park ta' Lapsi fejn hemm il-bandli u l-barbecue area jkun hemm tisbieħ. Fl-istess waqt il-Kunsill Lokali u Transport Malta applikaw għal fondi Ewropej biex issir it-triq li tieħu lejn Lapsi li tinsab fi stat ħażin ħafna. Fiż-żona mistenni jsir ukoll xogħol ieħor ta' tisbieħ u manutenzjoni inkluż mill-Gvern kif ukoll l-installazzjoni tas-servizz tal-Wi-Fi b'xejn għal kulħadd. Sadattant fiż-żona llum saret konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarji Parlamentari Silvio Xkembri u Deo De Battista li qalu li se jassistu lill-Kunsill Lokali fejn dan ma jasalx minħabba limitazzjonijiet finanzjarji li l-Kunsilli Lokali għandhom. Għamlu ċara li l-Gvern mhux se jkun f'kompetizzjoni mal-Kunsill Lokali iżda se jassistih. Madankollu din il-konferenza tal-aħbarijiet tħabbret lill-medja siegħa u nofs biss qabel u l-Kunsill Lokali sar jaf biha fl-istess waqt illi saret ta' fil-medja. Jiena nilqa' ovvjament l-investiment u l-kooperazzjoni, però nirrimarka wkoll li jiena sirt naf dwar din il-konferenza tal-aħbarijiet propju siegħa qabel issejħet u allura kont napprezza aktar anke bħala sindku ġdida dejjem miftuħa dialogu għal kooperazzjoni illi l-Gvern l-ewwel kien jiltaqa' mal-Kunsill Lokali, konna nfasslu il-pjan il-qudiem u niddiskutu x'nistgħu intejbu mbagħad ovvjament nikkomunikaw il-pjani lill-medja. Alessia Bsajra-Żammit weddet il-Kunsill Lokali jibqa' kommess li jaħdem mal-Gvern biex iż-żona ta' Lapsi u żoni oħra fil-lokalità jittjiebu u jsiru iżjed siguri.